B'investiment ta' madwar 3/4 euro bdiet titwettaq l-istrateġija diġitali għal gvern lokali fejn ġew indirizzati l-ħtiġijiet u nuqqasijiet fil-qasam tal-informatika fih dan il-kunsilli lokali u reġjonali. Ħabbar dan il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali José Herrera f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif stqarr li dan l-investiment mhux biss se jkun qed jgħin liċ-ċittadini iżda wkoll lill-impjegati tal-kunsilli lokali u reġjonali. Fost oħrajn biex tingħata spinta sabiex jiġi ffaċilitat ix-xogħol u s-servizzi mogħtija mill-Kunsill, ġie spjegat kif ġew mqasma madwar 70 laptop u kif ġew konnessi ma' 337 apparat elettroniku ieħor fuq is-sistema tal-mita sabiex bekk jiġi żgurat servizz aktar effiċjenti u sigur. Dan filwaqt li se tinbidel is-sistema tal-infrastruttura tal-informatika kollha tal-Kunsilli Lokali ta' Malta u Għawdex. Hemm ukoll il-fatt li għal 6 reġjuni ġissa 6 ingaġġajna wkoll ICT Manager. Ġifieri kull reġjun issa se jkollu uffiċċju ċentrali biex jassisti r-reġjun, ovvjament ir-reġjun jassisti l-kunsilli f'kwistjonijiet u materja li għandhom x'jaqsmu mal-ICT u l-informatika. Intant fl-istess konferenza tħabbar ukoll li qed titnieda portal ġdida. Waħda mill-iskemi hija appuntu din li kull permess li inti trid tapplika għalih flok toqgħod tmur tikkjuja fil-kunsill illum tista' tapplika online. Għal daqstant mill-kumdita ta' djarhom iċ-ċittadini ħajkun jistgħu japplikaw għal permessi varji fuq sit elettroniku ġdid. Inizjattiva oħra hija dik ta' Wi-Fi for EU fejn s'issa 27 kunsill lokali f'Malta u Għawdex gawdew mill-iskema maħruġa mill-Unjoni Ewropea fejn permess tiegħu iċ-ċittadini qed jibbenefikaw minn Wi-Fi sigur u ta' kwalità bla ħlas f'diversi postijiet pubbliċi. Matul din is-sena l-ammont tal-lokalitajiet li se jkollhom dan il-Wi-Fi installat ser jitlaq għal madwar 54 u kull kunsill se jkun qed jingħata madwar 15,000 euro biex jagħmel dan. Il-Ministru Herrera konkluda li dan l-investiment huwa parti minn ħidma kontinwa sabiex ikompli jiġi aġġornat l-operat tal-gvernijiet lokali sabiex ikomplu jagħtu servizz aħjar u aktar effiċjenti liċ-ċittadini u l-komunitajiet tagħna.